Tatu li d-dija li naqra ija Dina Sidri u għamilta għax kon noħroġ ma tfajla kienet toġobna ħafna ħafna u kienet titkellem fuq ġuvintur oħra li joġbu me tatu. Jena jisimni Kyle, għandi 26 sena u naħdem bħala cabin crew. Mija jimma tanġan dom bżon jaqblu conversations għax l-affert li għaddejt minn ħajt li għadda ħafna stejjer, nibda najt. Jini jatrattawna ħafna nis li kollom storja. Dok jatrattawna ħafna. Dik il-connection ti għajjina li kolli. L-ħar erba snin kontet nintaqa ma persona, konna nħobbu l-ġurġin, imma kienem xaħġa li muxet naqblu fija. La violent naħseb li jista jurini li jem persuni oħrajn li jista jħobbu. Bħala tfajla mhux ħanajlek għandi tip, għax jaf ngħidlek li ħtaġobni bjonda, imma fuq il-programm u taġobni waħda samra. Patat all the way, ħaġa tinħares. Le, sorry, l-ewwel nħares li lajnejn u ddaħqa, imma mbagħad tattrettani ħafna ħebda. Nispera li se nkun ħriġt. Ħanibqa' l-istess persuna, però se nkun fimt iktar lili n-nifsi, iktar naf x'irrid u naħdem iktar fuq il-karriera tiegħi li nixtieq. Jien bħala bniedem relax ħafna. Imma mbagħad jekk vera tolqotni fil-ħam il-ħaj, tiġini ċertu rage ġo fija u jisni ngħid le jien ma nistax iħossni hemm misfel. Ħaġa li tfajlet tuqgħodu attenti, mhux tfajt biss kulħadd naħseb. Min jgħid fuqi għax imbagħad jiena jekk insir nofinċat ieħor niġi bniedem ieħor miegħek. Ma tiżistix iktar dak it-tim.